Wara l-konklużjonijiet inkwetanti tal-Awditur Ġenerali fir-rapport dwar il-proċess tax-xiri taż-żejt fl-Enemalta, il-Ministru għall-Enerġija u Konservazzjoni tal-Ilma Konrad Mizzi talab lill-Kummissarju tal-Pulizija jiftaħ investigazzjoni. Dan tħabbar fi stqarrija mill-Ministeru għall-Enerġija u l-Konservazzjoni tal-Ilma. Il-Ministru Konrad Mizzi tenna mal-Kummissarju tal-Pulizija li rapport iqajjem tħassib dwar diversi fatturi brabta mal-proċess tax-xiri taż-żejt. B'mod partikolari il-Ministru Mizzi rrefera l parti mir-rapport illi titratta l-implikazzjonijiet assoċjati ma' sistemi foqra li bihom il-Kumitat dwar ix-xiri taż-żejt kien iżomm ir-records u d-dokumentazzjoni qabel Mejju tas-sena 2011. Fattur li jagħmilha impossibbli għall-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali li analizza il-proċess ta' teħid ta' deċiżjonijiet fil-Kumitat waqt l-aġġudikazzjoni tal-bids tat-tenders. Dan spikka l-aktar f'dawk l-okkażjonijiet li fihom il-Kumitat aġġudika tenders il-bidders illi ma kinux issottomettew l-iktar offerta favorevoli. L-investigazzjoni tal-Pulizija dwar l-iskandlu tax-xiri taż-żejt lura għal dak li kien iseħħ qabel is-sena 2008. Il-Ministru Konrad Mizzi stqarr mal-Kummissarju tal-Pulizija li nuqqas ta' trasparenza il ħarġet mir-rapport tal-Awditur Ġenerali tqajjem mistoqsijiet dwar jekk seħħewx irregolaritajiet bejn l-2008 u Mejju tas-sena 2011. Għaldaqstant, intalbet investigazzjoni dwar jekk seħħewx prattiċi illi jikkostitwixxu f'reati kriminali.